Gianni fil-ġardin tagħhom wara l-kla ta' flaxija ħares lejn is-sema u lemaħ kewba tassew sabiħa u kbira u waqaf iħares lejha u qal: Kemmi sabiħa din il-kewba. U din il-kewba għamilha Alla, immela kemm hu iżjed sabiħ Alla. F'dan il-gabinett naraw kemm dak kollu li ħalaq Alla għandu jkellimna fuqu. Anke affarijiet jew karattru żgħar bħal werqa, fjura u duru u tant affarijiet oħra li kull meta nħarsu lejhom infakruna kemm Alla hu kbir u jista' kollox. L-id tal-bniedem hija maħluqa biex tagħti u miftuħa biex tieħu, u dan skont in-natura umana. Hija ndiema li wieħed jixtieq li m'għamilx dak li jagħmel ikun ġid jew ikun deni. Min ikkmandak ma jħallikx nieqes minn dak li teħtieġ meta titlobulu. Fi żmien taħdem il-kuruna u fl-eternità tiżżejjen biha. Irringrazzja l-Alla, mhux biss meta jagħtik skont qalbek, iżda wkoll meta jagħtik kontra qalbek.